Mil-bidunet, mitwa if tal-banda liċi, derbiċar l-involviment tal-element zazuħ. Dan ħareġ fil-baraħ, meta fit 23 april tal-1988, ġiet iffurmata l-ewwel sezzjoni zazax fil-parroċċa. L-ewwel chairman inħatar il-kavallier John Mary Spiteri u l-kariga ta' segretarju ġiet okkupata mis-sinjorina Ġakonta Mifsud. L-iskop ta' din is-sezzjoni fost oħrajn huma li tgħin fl-iżvilupp tas-soċjetà u tiġbor żgħażagħ fil-ħdana. Iżda l-iskop ewlieni hu li b'enerġija u entużjażmu torganizza brio waqt il-marċi mill-banda liċi. Matul is-snin is-sezzjoni irregalat diversi rigali lis-soċjetà. Wieħed isemmi parti mill-ispiża tal-istatwa ta' San Giorgio Martri li nsibuha fil-bitħa tal-gażin. Kif ukoll il-post ta' Carmelo Spiteri. Iżda jekk insemmu kollox u nħallu barra id-diversi sorpriżi li għamlu din is-sezzjoni waqt il-marċi birjużi tal-banda liċi, ikunu ħalejna punti importanti ieħor f'din l-istorja glorjuża ta' din is-sezzjoni. Liċi li sem tagħna, il-kunjom tagħna l-patrun. Ġewwa qalbi nżommok, insemmik kull fejn ikun. Pietru Feliċi, skultur ormi, il-vara ħadem il-qalb. L-isbaħ ġojjien li għamel ġo beltna, nirringrazzjawh aħna fit-talb. Issem mik id-dinija kollha, tal-belt Pinto Beg Burin, kemm ħadmu statu ta' Ġorġi. L-isbaħ waħda tal-qormin. Il-gażin ħdimna mill-isbaħ. F'kull biċċa xogħol Ġorġi Krummana. Xħin il-vara ta' San Quddiemna. Inkantaw il-Ġorġi tagħna. Il-fundaturi li ħallewna. Nenu Salvu kienu jħobbuk. Bil-ħidma li għamlu f'din id-dinja, żgur qegħdin fil-ġenna jgawduk. Għal kull min jaħdem fil-festa tiegħek, fuq omin żommi idejk. Biex bħal dawk li ħallewna xi darba jkunu ħdejk. Għal 23 sena konsekuttivi, is-sezzjoni żgħażagħ Silliri ser tippreżenta s-sorpriża 2011. The Towers!
sera di ringraziamento. Gliel'aula le è già. La prezza al Fiori, viva San Giorgio, viva Rima Colla!